m-au pus să-i ajut banii atât cum ai zis. Elin, domnul, m-am donat duși că se-a lăbunit la un vis. Poate să-i donat tu vis, ele asta au înșeptit îmbarațate de prezența de ea. Dar vă alegi? Aș fi avocat. Îți dau un haue. Ia crede-mi că am asins eu de la un avocat. Iar eu, ele cibirau sfortuna. Dar se cuit n-astea până aici. Ele, oară de pe simă te dau un miz, în meluc fu a lufta sneita sfortuna. Avocat! Eu de-aia m-a asociat ma legi. O meserie, domn, naturalmente, ele geau miz a legea, ma danci, eu servau este legi. Ina, bine-i de-mi l-inharas pe font. O nevrem, ca ta bine-i de-mi cu-n farlac. Forzi, așa că e naturalit geau ale tale. Ina, ġejt nejx ġewwa l-Amerika meta kelli 25 sena. Kien iż-żmien meta l-famuż Al Capone kien għandu jagħti tal-mistena tiegħu f'dawn it-toroq. Kien iż-żmien ukoll meta Frankie Yang, ma nafx jekk smajtu bih, kien ġie maqtul u mbiċċer proprju żewġ kantunier il-bot minnhom. Kienu ħafna dawk li ġew maqtula f'dawn it-toroq. Għax jgħidu illi kien ħaq. Għandhom kun tafu. Illi hawnhekk qegħdin fid-distrett tal-Edħub. Propju taħt il-pont ta' Brooklyn. Dan huwa post fejn tasal merkanzija minn madwar id-dinja kollha u tinħadd propju f'dan il-post. Imissa, mill-gwerra l-hawn donnu ċivil żgħira fit-truħna. Ħafna drabi bniedem kapaċi jasal għal kompromess u din hija toġobni ħafna. Pereżempju jiena m'għandix iġġorr arma ta' nhar fuqi. Laqas l-uffiċċju ma nħoss bżonn ikollu waħda. Imma nistqar illi ġorri ma tantx huwa daqshekk romantiku. Marti u sħabi ta' spissja juli illi n-nies ta' dawn il-ħawi l'għandhom eleganza u laqas l-għiex. L-ħajtu għak kif jiena m'għandni kollix naqsam tul ħajti kollha kważi. Ma' burnara, mar glora, it-tfal tagħhom, in-nisa tagħhom, insomma, dawn in-nies illi jgħinxu f'dawn l-akwati. Jiena għall-avukat ikolli każijiet ta' żgumbramenti, mantenimenti, xi tilwim mal-familji li ma jobsux. Insomma, ħmerijiet sar li jien għala matul il-ġimgħa. Madam kollu, kultant snin għala dak il-każ li ġalli innaddaf l-anqud minn fuq il-kotba tal-liġi tiegħi. F'każ bħal dan imbagħad nibda naħseb f'xi avukat, avukat ieħor, f'xejra totalment differenti minn tiegħi. Ngħidu aħna ġewwa kamra, ġewwa Kalabrija, jew kellha fuq ix-xtum ta' Sirakuża. Hija jisma' mingħajr ma jista' jfisser kelma waħda. Għaliex bħali ikun qiegħed jistenna tmiem il-demm. Għalikom bib. Għad xogħol ta' sur baqa' għandna ġurnata xogħol oħra fuq dak il-kien magħhom lejlet tajt, saħħajt. Dak li għadu kif daħal l-appartament 441 huwa Edi. Edi Carbone. Huwa jaħdem bħala ordnar iħodd il-merkanzija minn fuq il-vapuri taħt il-pont ta' Brooklyn. Minn fejn il-baħar iktar il-lem jiftaħ f'oċean. Ma jidellekx? Ma, meta punta jiet. Mente musa għad il-kollu bil-bibfa?
E sai come dai di? E sai che butta di mi il treno? Mi c'è niente, c'è il mondo giovane che fa il mio treno da un lato. Alice. Alice è il zeglek. Che è il zeglek? Dai, Alice, Catherine, è il zeglek questo. O c'è il mondo giovane che fa il suo lek, ma fa il falante tal grosso. U bħala daw titfa' kien qolin ċilaq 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 fuq il-bankina li l-ġieda qilbilhom moħħhom. U dak mhux dejn it-tfajliet kollha jħarsu x'dej għabik. Jaqt ngħid. Mhux tid mingħajt. Għalfejn qed toħod għalek issa. Mhux veru. Isma' li kelli, jiena hawnhekk jonkok meta kienet qiegħda tħarġ. Li jiena ħankun responsabbli tiegħek. Inti għadek tifhem ċerti affarijiet ma tifhimhomx. Ħanna kadu għadhem ix-xejjer li kulli jgħidx kulwaħda. Ma jiena li Lewis ma tinxejjer. Aj ma hej, alla ħares kelli ngħidlek x'naħtu Lewis. Dik ikuqa, nista' nsemmilek raġel u ngħidlek x'naħtu. Kien, għamil li jaġi, is-silti qed tibja. Jekk tixkun ftitak tal sir. Hemm żogħol li ma toqgħodx tidħak li kull min jgħaddi. Biċċe, fejn qiegħda biċċe? Sej ilha ftit għax imma kien kelli ma waslu l-kuġini ta' waslu. Veru? Mela waslu. Biċ! Biċ, waslu ta' waslu l-kuġini. Mela, waslu. Fejn huma? Ara kont fieraċ mix-xogħol. Ura mi tolbu qalli li waslu ma l-aħħar fuq il-liġi. Kif fejn huma? Wissa ma nafx ma kienx qadurhom, kienu għadhom abbord. Imma l-qaċer li kif jinżlu jiltaqa' magħhom żgur, jaħseb illi ma jdumux ma jkunu hawn. U fejħalluhom jinżlu, nittama li rranġawhom kollox. Żgur, mela, x'kull waħda, ismin tiegħek qed tagħmel kollox. Mhux il-ħamis kellhom jiġu bibtew daqshekk ma naf. Issa jiena naf. Batuhom mal-ewwel vapuri li sabu, forsi ma dak il-vapuri li kienu sa jibatuhom, kien hemm xi perit. U toqgħodx tagħmelek dan, dan il-fass kollu. Issa, għaliex qed tagħmelek? Lanqas naf ma nafx. Bilkemm irid nemmen. Ara naqra, lanqas dawni ġas li xtrid varja ġdida u kont se mbajjar dak il-ħajt. Dejn dar tas-sinjuri għal kif jgħixu huma. U ħalli mill-ħitan għandhom għax jgħidulna grazzi għaw ħa. Mhux trid varja ħa. Imma bħalissa kulħadd magħluq. U din il-poltuna ma kellekx tiksija jiena li tażgur li kont se niksija ma jiena sithom ġejn iġi mandilla hux. Kont se mbajjar din-nostra l-art. Ux ta' fuqna, di parmentana li. Issa, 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 ma' bada di għom jiklu. Issa, mod, mod, għalfejn, għalfejn, għal-laġer kollu għajt. Għax issa, ma' fadar smiju. Etta millon pjaċi bħal danza, tu għadħabbeba sekk fuq dvajja. Nifem jilla, għasta għadħraw dvajja, fomorom daw. Għanna li kettin kieta għedi. Isma, għalek bis. Isma, għalek bis. Isma, għalek bis. Skur li għattilu fitri, se jordu flattu. Jena ta' fuq ix-xinin kumina, minħabba fik. Għax il-dan għandek għalbek tajba li n-għu għem għan isbicċaw flattu, ma jgħidu sotta dan. Veru? Issa taħħam, eja. Għax il-dan għalbek li taħħal xaħat, jieġi minn għek dejja flatt, minn nisbicċali. U viva, u ti meta spicċajt flatt. Meta jgħin għakit u dan missirek, mux flatt spicċali. U viva, ma dikin għarri ħarri t-dar. Ma dar ma baqax taqqat nistax il-ġurnata sħaħ. Kollha so wara. Mela trid hekk ngħidilhom imur x'inkiri. Stenna ftit. Għalfejn qed tieħu għalik kien ngħid. Isma' jiena fuq kollox għalik hija ngħid għax ma nixtieqx noqgħod narak li tħabar iż-żejjed. Int qalbek tajba wies. Sib tieħu għalik malak dak. Jiena nibża qegħdin, nibża li jekk jitqata xi ħaġa mbagħad tagħmilha lija. Jekk ħadd ma jiftaħ qalbu xejn mhux għal jitmala, jaħarsu dan u baqgħu dak. Hekk diġà jaqbu. Allura. Isma, dan u l-lugi malina ta' ekkont fedna ċin kont ġej mix-xogħol. Issa jiena kieku missi li maġiex hawnhekk. Jiena ma għandix titalja kont bil-ġuha. U li kieku kelli li xi ħadd fl-Amerika li seda' jżomm jimqgħar xagħin. Nifhem jien, ma kienux sa jaraw għabik li jgħalli ħallu li nolqot għandhom mhux hekk. Qed tara kif inhu. Qiegħed Anġlu imma bin għajkunlek issa ta'. Sa kemm iħalli li jissodda. Kollox sew. Ejja, t-ruħi, mux għanjar t-mur tara da' xejn li kell. Madna ma' d-dilu xejn fuq. Issa, li li jikon l-ogħel. Umba t-najdubu. Mur għanna da' xejn li kell. Xkont u għed tajdu b-bejiet għom fejsika? Imki. Aħbar tajba ħafna għedi. Għandek xe mu gost. Bieġej. Sħabet taħde. Xollu da. L-ewwel tispiċċa l-iskola. Assemmen it-tnajlek. Marriċna, l-ewwel tispiċċa l-iskola, xogħol da. Iva, biex inti ġej għax qed tifittan. Xogħol l-aħjar. Min taħjar xejn. Min hawn skola lum ma tagħmel xejn. Għax ma tkellimx miegħek qabel ma waqtu fattar. Qed tistaqsik issa dan ma qalt
Ixum ullo fiċi tijaw, et ven? E, allura? Mort, fu għalli, li jien il-kumpanija li għandhom bżonn fajla malaj. Ma nibdix bħala segretarja li għu, nibdix bħala tajfissa, imma m'għandhomx ma nsir segretarja. Fu għalli li jien, għal-ħeħu għal-klassi. Et tismaw? Għala li, da skur li l-ħjar waħda. L-ħjar waħda, et għalli. U xogħlu dan fejn merda din il-kumpanija? Kumpanija tal-mizan, dejn jitrokku. $40 fil-ġimgħa, Edi. $40 fil-ġimgħa? Mela. U dak li ma titgħallimx bis-sena? O, m'hemm xejn iżgħix jitgħallem. Il-keyboard nafa sejsa. Mill-prattika biss għandi bżonn. Iżgħid ma naħdem, iżgħid nidra mhux hekk. Ekku, il-prattika biex xogħol iċ-ċita. Ma jiena ma rridix is-sektar bista. Imma għala li. Naf sewwa fejn qiegħda dik il-kumpanija. Dak li nħawi ma jogħġbunix. Sfiħom ma jiġbux. Ma doġobnix fejn qiegħda, anqas imniss. Ma jitlufiċċu se tkun. Naf li fluffiċċu ħadd, ma jiena mhux preferet nitkellem biex. Ma wara kollox diġi darba trid tibda taħdem. Biex inti taf ma min ħadd kundi. Ma planners u baħrin, ma dawk se tkun. Għalhekk ħadd itlaqni mill-iskola. X'batni għadha? Għalfejn ma qiegħda allura. Imma $40 fil-ġimgħa inti tassiex. Jiena qatt jekk flus, qatzem minnek flus jien. Ħallas lek ta' misnin kollha. Taħseb illi ħan jaqaf inħallas lek issa? Jiena rridek tagħmilha ma' nies ta' qata oħra. Biex qed issir segretarja ta' xi avukat fil-New York dawk l-appartamenti żgħir. Jekk għandek titla' sib x'intien aħjar, u jaqseb għajdan rek l-istess akkwata. Ara Luki, tixmur inġib dak xejn bikel. Erġa' ħsibha ftit. Nitwellok jasra biex nobna biex tibda taħdem. Isma, dana mhux xi ħadd żgħir ta', dinha kumpanija kbira. Huwa dak il-għada ta' tissirilna segretarja. Min klassi si ħajja ħasra li lażlu. Imma x'qed taħseb issa? Issa qed rinkibret. Passa għandha mill-karozza għax-xogħol u toffendi għar-rasa. Biex, dawk li nħawi nafu, ma joġbunix. Imma jekk ma ġrala xejn hawn s'issa, x'qed tridu jiġrilha? Isa, idra. Issa dik m'għadix tifla. Għajdilha tmur. Nistax nifmek tajjina. Inti se toqgħod jaqgħu, iż-żomm għad-darbi li ta' kollha din. X'i trid tgħid tiegħi? Għandha 13 sena issa. Ma nistax nifhem. Mela l-ewwel kellna nistennuha tispiċċa s-sekondarja. Tajjeb. Is-sekondarja spiċċata mbagħad kellha tibda titgħallem it-tajja. U tgħallmet ukoll. Issa x'qed nistennu? Kultant jiena ma nifhmekx lilek ta'. Hi ħasra minn klassi sieħa li jgħażlu dak unura li hija. Madonnina, taf? Madonnina, jisek. Ej, għana jduttata, jisa. Jisem għan jissu, jisem għan jissu, jisem għan jissu. Allora, la taħdem mhux hekk. Iva. Kollu sew, mhur aħdem. Għandek tagħmel it-tar. Ma nafx. L-ewwel kara nixi jkun seħħ tratti ġodda. Iva kollox qed nixti. Ma kita nixi ġdid ukoll. Imma tara tħallini. Le qegħdi. Ara li, mela mhux hekk id-dinja. Mbagħad tibda tiġi tarana n-nar ta' ħadd, mbagħad tar darba fix-xahar u tispiċċa tiġi biss il-bilied l-ewwel tas-sena. Le mhux hekk.
bit a cousin. Oh, yeah. Is mom in the head trip? Hip, ache, fit. Tim, bidin, statishka. So, oh, in different, different, and I wish me that it, and my head, high tech. Hey, but I'm a get rid of them in this. That's a charge, I see, na? Ash, cherry, yes, mumish, yes. Mor, tahdem, il ta'am hafna bahri. Ay, ma, arash, sayam, ura, me ta'i sikwa ta'at, sni, nongi. Kelma wahda, na, I tech, in asma tafda, in asmi dispiaġin, fitni. Jagħu ma nixi tapit, xasibit, jena ma najtni kiko. Isma, tal-għodu kina u ġaħata kafe taqsan, jgħab, jgħab etħotu, il-ġkejjer. Nibiba, daħalva u braziljan. Anki jien xammitu, kien jien xammu seba minn ibut. Meta jkun għaw vapur tal-kafe, jgħu gost kun burnar. Najdalija kiko kelli naħdem 20 sija kuljum fuq vapur tal-kafe ma niddejjax. Tinżelem fl-istiva u xom dik il-riħa tfurek, isa tal-fjuri. Għana jgħidilkom x'nagħmlu għadha, naqs mhux kora. U inġib il-konflitt. Il-bata, imma ra ma tmurx iġib xi brimbata, tiftakar dik il-brimbata ħaġet mill-li xkora li ġib dik il-għal. Għan żammu bil-qadha. Dik issej ħela brimbajent, mela li kieku ta' għax joħroġ mill-li xkejjer tal-banana kull ta' mux. Rajt brim iwaqfu karrozza. Ej, bissa taqqa fintek. Isma għara kollox dil-bicċa ta' għadbrim, mux inti bdejta. Ej, ma basta, ma ġib brim bid-dar, daqsen kollox. Isma, xen? Bisa u għad. Bixin għad biġi għom tobi, flasġa? Xaħġi għan. Issa għedi, natu kas, jieġi xaħattu jistaqsi, jikkumx edina. Irritajt, jekk iġi xi ħadd jistaqsi. Ara ruħi, mill-ilek ħanerġgħu inħawlu. U lele, kull ma rid ngħidu, nista' jaraw din il-ħreġin minn hawn mhux hekk. Jiena ma jinteressanix li jarhom. L-importanti li ma narahomx int, u dan ma jgħod għalik ukoll pinċ. Ma rajtu xejn u ma tafu xejn, fintumi? X'iġibilek? Qed nifhmek. Mill-ilek min qed tifhem xejn. Il għalix inti minn għalik illi jekk tgħid xi ħaġa xkejtna li xi ħadd. Ma jimportax. Mela ħana jirġa' li jgħu bedlilkom issa biex tifhmuni sew itnejjinkom għax minnielek ittejħadhom ma fintu xejn. Jekk jidħol xi ħadd hawn ġew u jarhom rebbin fl-art, għalija qisu ma ra xejn. L-aqwa li intom ma tifqu xi ħadd la min huma u għalqas qed jagħmlu, fintumi? Iva ma ommi tkun taf. Skur illi tkun tafhom, basta ma tkunx qatt ilha int, mal-gvern m'hemmx ċajt, jekk tiftaħ ħalqek sinjali li taf. Jekk tara ħalqek u ma tarx xejn, sinjali li ma taf xejn. Iva, ma jekk jiġi xi ħadd. Marriċ naf, ma tafu xejn u ma smajtu xejn, għandu l-istilli jiġu ma saqaj jitkixfu. Iħarsuhom anzi biex jitkixfu dan. Ara ma tajtu xejn, anqas ma l-akbar ħabib li għandkom. Tiftakru li l-veni Bolzano inti tiftakru. Alla ħares. Għajdila mela, għajdila x'ti taħseb illi qed nesaġera jien. Għajdila. Intu għandha lek tarbija. Jien hemm familja, toqgħod ma ġen bomba, kemm se ta' kellu 16 sena. Eh, tajt, ma kellux iktar minn hemm 16 sena. Niftakar għax kont mort il-Griżma fil-Kriża ta' Sant'Agnese. U dan kellu tziju, kellhom tziju kienu qed iżommu f'moħħhom bil-moħbi. U dak tifel ma marx il-bżaħi tal-immigrazzjoni. Mela, ma bi paċ paċ fuq tziju. Mela, kien miċi? Ġennen wara, ma jgħamlu. Lanqas niftakar marrit miski. Kienu kellu ħames kuddu. Mbagħad kellu siru kien xi. U niftakar kienu qabdu fil-kċina. U kaxkru it-taraġġ kollu. Tlef il dan isħaħ titfis maratu. Tħabbad iża ballu miski. Tarġa' tarġa' wara l-oħra. Tarbi kif mar jibża minn Umbagħad niftakar kienu ħarġu f'barra u missieru, missieru punto kienu bes kumlu. U trid kollha twerża. Imma ċiġra. Naħseb inħarab u jiena ma rajtux iktar inti ngħidu aktar. Jien tifel, ma tarax, mela dak kapaċi jiġi wiċċuq inti minn nies wara dak illi jagħmel ngħidlek din tisjen. Kelma li toħroġ mis-sinna imla dinja. Fimtuni? Naħ niflek li ma ngħid il-ħadd. Tajjeb. Veġa mal-temp il-lejla. Għaj il-qalbi, għada xita u kol sa' jagġa jkollna. Min jaf kem san nizon fuq dak il-vaqur.
Jis ma biċi għax ma t-preparawlu xaħġa, għax daqqaru ma unek. Missa ma tanċ ma dal-detaj jina, għajjar nistenna ta' għara jek forsi diġa kilu, daqqa fil-kas ma lajbizi, fil-kas nixmiħ. Eti, għallura jok xieġri, ma t-sa jek uċil bakkuri jinduna u li mu mxfuġi. Xieħt il-kaptan? Il-kaptan xieġri du jgħaj, il-kaptan imxaħħam. Il-kaptan kol? Allura, ma la mux kolħat kjevijiex, xaħġa għal-kaptan. Xi wieħed mill-ekwipaġġ, naturalment dok irranġawhom il-karki fl-Italja u nassigurahom li anke dawn l-Italja nistgħu xi ħaġa wkoll. Tama li issa jsibu xogħol hawnhekk. U xi ħaġa jagħmlu biex. Aħjar minnhom żgurru. U kif? Isma', insejt sigarru fil-kexxun tal-komodina tal-kamra tas-soddan. Mozzi, ma ġibulek jien. Il-salem, s-sena, taraf, erbamija u għedu erbaj. Kif titħol, s-sonar t-sfer, emmek juħol t-eddi għal-għonja. S-sena, għadu għal-għonja kumisċa. Għinaħdu t-tibqa taħdu. Grazie. Grazie. Konser? Aħseb fit, din sekundu għedal għalit li fjaf Amerika. Ejja. Kolaċ fit. Grazie. Jow jibni xaħajt, Marko jamna tal-benni, u jibni ġibni s-sement.
sat, nagħdu felini. Jekku kajam bixxoj, kollox nagħmlu. Għada għazina mhux, għazina. Għazina lejt, nagħdu hemmhekk, miġrata kollha. Kemm ġabsi fil-bitħa, fil-pjazza. Kulħadd jisma' l-fontana, isna żafar. Kulħadd jisena l-ferrovija. Mela x'ikun hemm fuq il-ferrovija? Xejn speċjali? Imma jekk ukoll hemm ħafna passiġġieri. U ikunu qed tal-ewwel, forsi naqgħu xi soltu, iġġorġ il-bagaglietta xi mara xieħa. Iġġorġ il-bagaglietta. Allora, xbess il-pront għamlu, sa' tibqaw għaw jew sa' tibqaw għaw l-ura? Imbor l-ura. Din iż-żewġ, mhux hekk? U għandi tef titfaq. Ta, jiena kont minn għalija li wieħed inti għandek. Jiena sa. Iż-żgħir għandi erba' snin. Tan-nofs ħamsa u kbir setta. Ja ħassra min jaw xi bkuk bħalissa. Imma x'naqgħod nagħmel. Il-kbir ma jibsidru. U l-mara, tibqa' ġbiġuħi biex tibaħħom. Kieku bqajtem, kien imutu kollha bilxuf. Minn hawn hekk jekk insib naħdem, iżda nibadilhom xi ħaġa. X'waħda din? Allura kemm isibek it-tumaw? Jekk tħallhom hemm uħor. Jeri qed tgħid lek għandux jiġifieri f'din id-dar ta', qed tgħid lek għandu jiġifieri l-Amerika. Eh l-Amerika? Forsi erba', ħames, sitt snin naħseb? Jew darba. Iva, ma forsi hekk x'ħadlu biżejjed flus tkunu tistgħu tmorru lura qabel hu. Da, ma nafx. Milli qed nara, naqqas hawn it-tottantajiet. U le xi ħaġa tagħmlu. Għalmenu sakem ħalsu id-dejn, imbagħad li taq tawa l-snien kom taf, imma dejma jew minn fejn kont u m'hemmx lu bdu minn dan. Xi kemm jista' jaqra l-raġel hawnhekk? Ħanajt hekk għax tant kemm smajna. Li ma nafux qed inħallu nemdu. Xi kemm jista' jaqra l-raġel hawnhekk? Aħna irridu naħdu bis-sod. Fil-ġurnata kollha, filgħaxija kemm bżonn ukoll. Ukoll. Jekk iddumu taħdmu sena, jien naf, forsi ma tistax tgħid uffiċli ftit ta' biex tippreferi. Illa li ġana kultanta unek ma jkun ix-xogħol, ġieli nagħmlu tlieta erba' ġimgħat minn għandna jidħol f'erba' ġimgħat. Mela, imma insomma minnhom x'ħadmu bil-ġur għax meta jidħol il-vapur iddaqlu għasew imbagħad. Jekk tħallumna noqogħdu hawnhekk xahrejn tlieta. Għalija, oqogħdu kemm tridu Marko. Għax tifhmumi, jekk noqgħod hawnhekk, dejjem ikun qed inbadlhom xi ħaġa tajjiena. Oqogħdu kemm tridu, hawn ħafna post. Id-dar tagħna miftuħa dejjem, diġà għadilkom Marko. Grazie, Edwardo. Ġibni te kraw. Nem ċafej, jir ringrazzjani. Jena li li minn ħadu għaddi xej, musta għaddu fuq zaħti. Isma, da fil-kafe ġeje. Eti sir. Għallu nti nisew għaxikol? Le, mux. Mux diġaħt le. Mi bat, forsi zew għaxissa jina. Bix ti zew għaxin ti bollu għin flus. U jien flus ma tiġu. U bieċi mux ikraħ li għu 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 Intu kolla l-lumra Rodolfo, tittuqot għawnek għal-kollox? Iva, jina l-kollox għedru għal-għawnek. U bat, metta nsib ċittadin Amerikan, jisib xnaħdem. Naqla fil-flus, il-ġemma, imur l-Italja, u nixi mutur. Mutur? Da zgur, jek il-kollox mutur, l-Italja ma tkunx bil-ġuħ. Għara, għamur l-għara l-kafej, naħseb il-sadet. U dal-mutur xtam? Dejjem joħlu. Għalix, il-ġoni messagġi. Il-nis li ġifin u kadda, dejjem ikunu jridu xi ħadd li ġġorilhom il-messaġġi. Imma titaġġel u titagħmel ħafna mos. Jekk ikollok mutur, inta saper, fil-bitħa tagħhom kadda, wara ftit siegħa tibdew ġejjin il-messaġġi. Meta ma tkunx miżewweġ, dejjem dejx bil-ħol. Allura ngħid jien il-messaġġi ma tistax mutu ħadhom bil-mixi. Le, inti ikollok mutur. Ara, immaġina jidħol wieħed raġel fil-u kadda u jgħidlek jien messaġġi. Għandek xi messaġġ? U jitla. Iżu xej mhux hekk iżu ma ġemat. U tax ta' dan nies jgħidu, dan mhux sewa su messaġġ, dan mhux responsabbli, imma ġagħti kollu tu mutu kbir blu. Jgħidu, dan ir-raġel ta' tempu, dan ir-raġel jeżisti, xi ħadd hekk idu il-messaġġi. Isma' jidher mkanta wkoll. Anka, ta' żgur, għal isimgħu kif sena dik. Is-sena l-oħra, hija, issajk li għadha, mara tittellu. U jien ħadd minflok. Tletani għandajt minna zbad kirek il-bitħa tal-lu kanda un mis għal-jira ma għadni flus minn fuq il-mejda flus tal-karti jisom xita għatma jda sek flus fajti domna ġalej għadzi sitġu niklubu da kienal għajdra Marko għajdra mint ċalej għallura ma stajġ bajtem l-għor b-saxtu għitta għor b-saxtu kanta jgħajja twiz għalix maċin jisli kienu kanda kolla għizi u l-ingliz, l-ingliz Najja zejt dejjaw. Ima li leħat ma għalli li għat zejt? Najja kien. Nindu najt ma għalli, fedda fallu. Zejt.
canta blopri, operetti ali, e una britana. E la canta guarda in inglese, gol. E te in per noi, se ma? Canta qui. Canta qui. I'm gonna buy a paper doll and I will go buy a doll that other fellas cannot see. And then those dirty, bloody guys, you can't tell me. Dirty guys. And me, it's a bad time, me. And don't treat it like you, you know, I need you. Lele, ek lele. Anna, mek għat ma kanna, kam tanti, issa ta' għawħed għat faċċa u jħed, if it mixi fit night, Marco. Rodolfo, għot kwit, ma' jmux id għatana fin kwit. Għawne, għandhom jispiġi da, jieġgħu massa tajn, et di fimmi, jendi Marco. Et disma, Rodolfo, o għot kwit. Għot kwit. Jiena mhux sa naqta' nkwiet,
e ma me ne ci destino non ho di vedere a forza che e sono un effe se uscire viene a dire che te flamare a perché ci questo se vuoi ci le dac viene a quel tanto di bella niente da che te fai a viene ne chiesa e so con lo scel e io tanto da siete ne mo scuola so le mi non guetata ma fa affari di tohra c'è di che guetata Tri din ai trec? Ai trei ani și ai din guetare. Edi, meta. Meta să ne înceam să-i marte chiria. Alesa, nu ne șem hosni și sigur, de mi-am mentru ce au dat. Ma n-aș fi fi în hosni. Ei, dacă ar bași un redi, ma t-o soși pe ea. U, ma cul mai e pe mam, și are. Er bași un, Edi. Ma n-aș fi fi ghici, ghici, ma ia numai ne fiam uși putec. I pași în giradec. Ia, Ja, ma t'nix noġbok. Ġifiri li ma t'eċ t'oġob, ja, t'eċ nix jittir ma s'nif si t'edab, si t'i da t'ullux. Iva, kellimni. Għajli, għaw għetna meċ ħagħa għazina, għajli. Ma nafx, ma nistax biċ, għajja n-nabda għara, għaj n-nabda. Iva, għallin għazajli. Ma nafx naqbad najdek, ma għandi xej, tal-għat jgħabdin li kollox, għalli saħani, ingwet għatfuħ. Iva, issa kettri għanda 15 sena, ta' ma t'iċ tifla. Dak qed jgħaddiha bis-żmien. Dik affarija. Dak kollox. Inti jaqgħu bo jsibek tibqa' segwira passija sakemm ikollha l-ħajjita kollha? Irridek taqtaħħa minn issa stess, jiena din biċċa xogħol ma toġobni xejn. Qed tifhimni, ma toġobni xejn. Issa hija qiegħ intilluminha. Ħalli nagħmel żewġ passi, ħalli, ħalli, issa dak xi. Ħalli. Issa mbilli tagħmel żewġ passi. Dak se se jaslu qabel huma. Irrid inkellimha, issa ħallini ebħal, idħol ġewwa. X'għandi? Ġej mara? Nagħmluha favorit? Ngħidlek li sew il-mosni għajjin ħafna ta' Franzejja ħames kbir. Uħallek għatedija mara. Ebbeħ, kafx intajt. Dak jistax kandestini, kif ma sejdi? Mux kważi. Jider, jifuġu għandhom xogħol mhux. Ive, sejjin tajjeb ħafna. Ettara Luis, hekk bista nagħmlu aħna, nidħlu l-omja kif tara destinat tu daqra kif isibunna xogħol nagħmlu. Sewwa tajtom. Tridu tiċċaj daw intom. Mhux biex jafek tindi nagħmel imma fribni, taf xi tajt. Sgur li nafx xi tittajt, mela ma nafx. Ifibli, għandek ħafna kriptuti, wanka jinfattilli daw ġewwa, dek winti tagħmlu. Ara, tommi li jen majda jkunix. Iħalsu dal-ikel u daqsib. Nemdek il-kbir bisma, tifer ta' s-sewza. Marko, Marko, rajt il-ħot, nxkajet ta' kafe minn fuq il-pastiment, menzi. Kipu ħalla u baħdu ma' tiġi ta' jaqanajdek. Saħtu da' kħalba veħaj. Mala, Rodolfo. Marko, veru raġel, saħtu jaqju il-missiru, kik suġgat, taħtu. Titta raħta, jistu xiskijaf jaddem għaddu ek. Tara li għal il-ġinġer, il-ġinġer. Ek, naqra buffu, taqo ek, buffu jenu. Iba, u, daċċej buffu. Buffu xifti, naqra jien. Efim, dirina, lindu ma italjani, xtaħ, ma ek, jisu, bedri kolli li tjaddi xedu marka, jek, ma xint. I marka, jattaj, xtip dak i marka di. Ġedna, ta' skemja, ġorti. Kollo, xarru xie daħħan. Ġi marra, kollo, din daħdu miħu, mek, fuq bastiment, ek, u, mek, kollo, jisfer, jikanta, jikanta. Għajdu niftit jimportata, għajdu niftit ċoħdi għamenda, xieħda, xieħda. Ujjen nafda skemmja ċoħdi, ma il-mod kif jgħajdu għamek, kif jgħajdu, kif jgħajdu, kif jgħajdu, kif jgħajdu, kif jgħajdu, kif Għadix nittlejaw fil-karotax. Ettore li xaw da kollox? Mux ma jistax jidja.
Kifu brukli l-mawx fontani. Jisba u koll issa. Għalli l-Italja, kull kantuniera fontana. U nistin ġabarem u jgħodi parla. Taċ għalli u koll, li fej joqod umma, jen ħafna s-sġarta l-arenċi l-umi. U me jgħata mux umma s-sess u fuq s-sġartax. Interessanti mux. Imma għalli dolfo, miġnu biex jgħalli l-ok. Għax għalli li xemmorru proprio, ġedaj Għandi bżon ninkellem għawenina. Jimborda tħallina ftit. Tista tiġi maħna jek trista. Jimborda Rodolfo. Jirrit nuħu da tħalla da kif daw l-emmek ta' Broadway. Jimborda. Aħjer, għamu għabel passej għax maħna, għandu xmaħna. Għandix ma tiġi tkellem għawen. Jisma ktan kienje, u għinti bekkam tħarisni. U jena nismaktant li l-ek u jindi bil-gant kibbi. Jena kemmek xeċċajt. Bil-gant ħallini nara dan izmi. Inkun għaddi bil-gant ġej fi xol u ġakku d-mek tiġi għadra barra. Ma dakka xol dolfo da bidur. Għallu għanidu. Mi għaw il-rabbit minnaj. Le. Ma għabel meta kont nasa l-luga mi xol, dejjem ġowa kont kont jinsibe. Bissa li jessa. Tikder, ma nafx naqbat najdlek. Għanx. Ma nafx, ma nafx. Ma dekx moħfokaw, ma dekx tati kasi li. U, ma tarax, ta' zbidina ti kasek. Għanx. Mi għaw ma dekx grazzja mija. Inti għam dek grazzja mija li għetri. Iva, joġobu. Joġbok! Iva, iva xalli kontri, ma nistax nifen. Tiki kuta fkem nistmak. Mux veru. Ta' skun li veru. Għandu s-sir. Ketri. Xitrit. Inti ħat s-sewġu? Fejnaf. Sissa ħriġna fl-imkien bis. Iva xandek kontri ħedi. Għajdi, trit, għajdi. Na, ma jgħu rispettax. Għalix? Kiku ma konċi t-tima. Daħseb illi ma kienx jiġi u jitlok permess ta' missirek. Għabel jgħu ta' jgħarra mi għamil bet jgħamil dak. U ma bazzarx se fatti kas. Jgħu, dak jgħaf minnati kas. Ma li ma jgħu Ma daħx biex bħali jint? Għandek zbali. Aha. Min li rispettan ħafna. U man kellek. Minġu biex naqsaw triq iżom li dirajja. Bilki ma jgħin biex inkin. Għandek zbali. Ikolli najt ma fenċe. Dak kull ma qed jagħmel għal passaport. X'passaport? Isma'ni ħalli jien fehmek sew. Jekk dak li żewġek ikollu dritt isib ċittadin Amerikan. Jif imniżewx qiegħed ngħidlek. Dak għalhekk jien rispettak. Jien qiegħda bik u jidilek. Qed tgħid? Nafx qi għad ngħid, dak issejjaħ lur ir-raġel int x'jagħmel bija l-ewwel barra. Imur jixtieq ġgieget, żrab mill-Pont ta' diski fil-waqt li tfal ta' ħor qegħdin imutu hemm fl-Italja biġġuħob bit-tuberkulożi. Dak ma jimpurtanti xejn minnu bih, minnu biss jinteressa. Dak ma jinteressa minn xejn jiżewġek u għagħaf inti kuni mit jiddivorzjak. Jini għad ma semmi li xejn għal passaport. Mela dan għagħi għaj tiftile, xkull wahda u koll. Din ħagħa għad ma bidu minn ma mux. Mela jgħabilla ta' d-dilu, li ma l-mux jgħabbi xta' bidu jgħas stess u jgħagħi għagħi spiċa ġobi l-bagħan li ta' nisa xilu. Ma naħsibx. Ketri. Tu hemm issa. Ma li mux ma xejn iżjed. Ketri, isma. Rodolfo jħobbi. Xinti da? Dak qed jgħaddik bis-żmien. Mhux veru. Ketri, naf eżatt x'jagħmlu dawn in-nies jiżewġu waħda għal passaport. Bizzin waħda ma taf xejn. Għax għanġi biex tessi għaj, rajt. Meta se tħalli għabi kwita? Dak ir-raġel maħniex. Se tħalli għabi kwita? Jo bes me fiġġelni bi. Hey, I'm gonna make you feel good.
kien hemm xi ħadd li inti ħadd grazzja minnhom u li lu għoġbu? Le, u xe? Qed jgħid li tiżewġni għall-passaport. Dak l-iskużi kollha se jġib. Dak xi jimpurtax xi jgħid. Anke li kieku kien jisbaħ prinċer ukoll kien se jsib xi jgħid fuq u ta tafu daqsi inti Katrin. Daqshekk ver. Mela allura x'ma tkunx fuq tiegħek. Int għadek taħseb li inti tifla. Din il-ħaġa int kif tiddeċidiha. Int u ħadd ħliefek issa titturi. Li huwa għandu xi jikmandak iżjed. Ma kif tibni nagħmel? Għandu jitra kull ta' tifla. Dak għax int għadek taħseb li inti tifla Katrin. U għadek iġib ruħek ta' tifla wkoll. Għakek xi 50 darba li tagħmel ħażin, toqgħod bil-libsa ta' taħt meta jkun hawnhekk hu. Insejt. M'għandekx tinsa. Issa inti m'għandekx tifla. Jew inkella bħal meta toqgħod bil-qiegħda fit-tarf tal-bangu. U toqgħod kellu waqt li jkun jgħid bil-bejx ta' taħt Katrin. Meta? Rajtek dalgħodu stess hemmhekk. Dak għax tgħidu xi ħaġa u kollox. Iva ruki. Imma jekk se ġġib ruħek ta' tifla, u ta' tifla ħajibqa' jitrattak. Bħal meta nkella jiġi mix-xogħol u inti tmur tiddendel miegħu morku. Isu bħal meta kienet għandek ta' xi sena. Ma dak għax nikun bost naraħ meta jasal. Ara ruki, jiena m'għandix ħa ngħidlek x'għandek u x'm'għandekx tagħmel. Kif trid inti. Le għajdi biċċ, naħsni mħawda. Qed naraħ qalbu sewda wissaħħa. U jekk se tibqa' sejra hekk, int min se tispiċċa ma tiżżewweġ qatt. X'tajt? Iva, dak li qed ngħid Katrin, m'inhiex ħaġa niċċarta. Jiena, għalhekk kont fraħt Katrin, meta inti kont se tibda taħdem. Għax għadd issa issir xi daqsxejn indipendenti. L-inħobba tal-familja sabiħa. Imma issa kbirt inti Katrin. Katrin, issa inti mara. Allura jew qorek tgħix taħt l-istess saqaf ma' raġel miż-żewġ. Trid iġġib ruħek mod differenti issa, mod ieħor. Edha tifhem. Tajjeb. Tajjeb. Nipprova ma ninsiex it-tew. Din ħaġa mhux minnu biss. Tiddependi. Jiena Lino diġà għatlu. X'għatlu? Ħatlu li għandu jħallik titlaqgħu. Imma jekk se ngħidlu jiena biss, ħajjaħseb illi qiegħda niffittaħ hu jew li qiegħda ngħid. Hekk qalek li qed tgħid? Le, ma qalix hekk. Imma forsi hekk qed jaħseb hu. Inti taħseb li jiena ngħidha li Katrin? Le, anzi. Tinja, għu l-darba li t-nasa fuq għadil ħagġa. Su għaddi l-ek minn moħok għabel da għel s-sipe. Ma, ne, jina minn iċa jura. Nsatara, nsatara, kollox jirranġa, kollox jissolva. Basta tħalli jindumna waħdu. Ma għandek xa fejn t-ġibet. Issa inti kbirt, sirt mara. Għandek ġuvni minn tana ħafna. U wasa l-izmin, Katrin. Li tajdilna saħħa u. Tajjeb rajt Katrin. Tajjeb, nipprova. Ruħi, hekk trid tagħmel. Kollox sew. Jekk wieħed jidħol l-Amerika minn permess,
Ma da sebċi li jamel minn kollox biex jisbot kull sold illi jista. Għada mjenna. Da qed jonfok kull maja. Issa li xtieq jidek, zraben, diski. Da għana għalih ma jimpurtaħ minn xejn. Da jaf li hija dawn u jaf li hawn ħajjibqa' sewwa. Da jsibx kif. Isma'ni, sur avukat. Nispera li dak li se ngħidu jibqa' bejnietna, eh? Ġdemkien. Ġifieri ma joħloċel mena hawnhekk għaliex jiena ma nħobbx ngħidu dan id-diskors fuq ħadd. Ngħidlek il-verità anqas li l-marti maħtilha hekk preċiż. Mela x'inti dak? Sur avukat, dak mhux normali. Eh, x'inti dak? Jiġifieri mhuwiex normali dak ir-raġel. Min qed xejn. Inti qatt ħaris leħsew? Ħaris ma mhux partikolarment għaliex. Oh, jien naf. Raġel bjont, xaru wisfar hekk debi, qed tifilli. Le m'iniex. Iħobb ikanta. Forsi ma dan ma jfisser xejn, ma ċew din qodi jqollin wisq għalhekk. Forsi dan għandu l-ħen ta' tellu. Le sorra fieri, dan mhux tellu, jiena tellu naf. Jieku kellek titħol id-dar u ma tkunx taf li qiegħed ikanta, ma tistennix il-leħa tara raġel imma mara. Dan ma jfisser assolutament. Iva, ħajjin għand li ngħidlek x'qed naħseb fuq jien. Xi jumejn ilu inti kutija ħarġet luksa. Li kienet ilha mmattuża. Il għaliex tal-aħħar tqawwiet ftit. Qabad din il-libsa, tefaħħa fuq il-mejda, u f'kemm li ngħidlek tagħmilha oħra ġdida. Qisu anġi. Qisu anġi, ta' min ibbusu l-askel. Qed tifilmi. Qed jidħu bih. Qed iwaqqani għaċċajt, taf x'qed jagħmlu fuq il-mol dak il-buba issa. Eh? Huwa jaħseb illi jkunu qegħdin jidħu, dak li jkun qed jirrakkuntar. Imma jiena nafu mhux qed ikunu qed jidħu dawn, lili mhux sa jgħidu li għax jafu li niġi minnu, imma jien naf dak biex ikunu qed jidħu. Hemm minni meta niftakar. Illi dan xi darba trid inħossni qed ninfera suq għalfieri. Għaliex tieku taf kemm batejta dik it-tifla jien imbagħad jiġi dan u. Isma' niftit, jiena wkoll għandu tfajr. Niftit, naf xi ftit. Imma ma niġi ma tista' tagħmel xejn. Imma skużi ta', allura dan jista' jiġi. Ma tiġi jaħdem, jiżewweġ waħda hu. Edi ma tista' tagħmel xejn ma niġi, isma' minni. Imma jekk dan mhux normali xejn. Ma tista' tagħmel. Għattu li kellin darba, għod u l-kelma tijaj. Xejn, ġifieri, xejn. Għalkemm ħaġa waħda għalija, tista' tagħmel xi ħaġa. Xejn. Kif taħlu fil-pajjiż? Trid tgħid illi. Naħsibx illi inti tridni nieħu passiv u tibdi biċċa xogħol kollox. Le, ma tarax qed tgħid, mela jiena ħasal biex tagħmel biċċa xogħol għal din. Ma biex kull waħda. Mela, allura ftit. Mela allura issa tista' ħallini nkompli biex xogħol tiegħi, sewwa? Sok avukata, għasib li temmex qed tgħid. Jiġifieri inti trid tgħid li illi ma teżisti ebda liġi. Xejn, isma'. Aħna il-koll inkomplu xi ħadd. Il-mara, l-tfal, kulħadd, kull bniedem inkomplu xi ħadd. Kull il-bniedem jista' jrabbi tifla. Tista' tkun it-tifla tiegħu. Jew tista' tkun in-nepotija tiegħu. Imma ma jindunax li ma snin ikun qiegħed iħobba żejjed. Ma jindunax li din imħabba tkun qed tikber wisq għat-tifla, jew kellha din imħabba qed tikber wisq għan-nepotija. Qed tifa x'qed tipprova ngħidlek. Ġifieri inti trid tgħid li m'għandniex nieħu sieba jien. U mela le, imma hemm bżonn li tieqaf ebbi, hemm bżonn li tieqaf. Ma jistax ikun li tibqa' żejjerek. Wara kollox, dinha tikber u titla. Għareti. Inti trid titgħallem tinsa. Mhux bil-fors qed tispiċċa trid titżewweġ. Ħallija tmur. Ħallija tmur mur berikha u ħallija tmur. Wara kollox inti dan huwa l-parti tiegħi issa m'int. Min tista' dwina kamenti. Issa ħajjitha tagħha. M'hemm nebda niġi għadi. M'hemm nebda niġi. Jiġifieri. Anka jekk dan ir-raġel ikun. Ma tista' tagħmel xejn. Grazzi, ma.
se tamele u xitrit n-namel sur avukat għal 20 sena sħaħ patent stinkajt ġili jaqqas kif jidħol vapur wieħed u jiena ma mortx nittalla meta ma kienx ikun hawn xogħol kont nivvinta ħjien u meta ma kienx ikun hawn xogħol hawn kont immuren għalih min jaf kemm nid-darba tqajt bil-ġuħ biex nikoli ħadd minn ħadd marti biex tmajti lija biex imbagħad jiġi daw jaħtafil minn taħt snieni. U issa, issa jkun li noqgħod id-dar hekk. Bidejja fuq żaqqi, nara l-dalbar, ma naf minn fejn inqara ntih dari biex joqgħod fiha, naqla l-gviret minn sotti biex intihom lilu. U jitfa' jdeħ fuqha daqs li kieku kien ħallien jirraħel. Issa, dak qed jisraqni! Saret mara. Dik ti tiżewweġ. Tista' tiżewweġ. Ma tistax tiżewweġ li hekk mhux hekk. X'etla tiżewweġ li? X'min għalik qed tgħid int? Eli, il-parir tiegħi issa tajtulek. Dak kollox. Grazzi. Qed taqsam li qalbi dak li naf ma. Eli, nifmek, nifmek. Imma bżonn li tinsa. Tista' tinsa. Sur avvokat. Narak mandux. Ikkulli momenti, meta wieħed uħoss li għandu jagħmel xi ħaġa. Imma jien ma stajt nagħmel xejn. Kont naf li kulit stajt spiċċajt għall-każ dakinhar stess wara l-offsinar. Ma kienx hemm xi koppa mħabbla, jew kellha xi misteru xi nħol. Stajt nifhem x'kien żejġli pass wara pass. Bdejt nara minn dik il-persuna dieħla f'dak l-isqaq imdalla. Fim mill-ewwel x'kien ifokku. Rajt u ħassejt kif din il-ġrajja kienet se tintem. Madankollu jien ma stajt nagħmel xejn. Konta se kwit naħseb kif bini da minn intelligenti bħali ma seta jaħseb f'xejn biex jgħid dan il-każ. Imma kien impossibbli. Niftakar darba kont mort nara mara xwejha ħabiba tiegħi. Mort niftaħ qalbi magħha. U kienet qalkni ibni x'tista' tagħmel li ftitlob għalih. U jien bqajtha sieħ naħseb waħda. Jena fil-larenġ kont qed nitkellem fuq il-lum imma semmejt xejn. Allura Marko,
kartek għax tirġibihom il-flus. Dak żgur, biex tagħti l-mediċina, tifel. Proset, issa kuntent mela, eh? Ħafna, imma inħossni waħda. Allora ma tagħmilx faċli ħafna issa, eh? Jagħmlu xi 25 sena u ma jkollux biżejjed biex imorru lura. Dak li għandna ħafna familja fl-Italja. It-tfal naqas biss ikun rawha missiera. Imma jiena le, kien nerġa' lura żgur. Kliter bostini tal-li naħmela. Ma forsi jaħlaw ukoll iżżomm xi ħaġa tal-flus għalli. Eh, xejn il-mara ma taħsibx li hawnhekk il-flus jiġu mmorru bħalhekk ikun xejn hu. Mara ta' tiġġemma. Jiena nbatilha kollox. Wara kollox. Anki jitma sabiħeda. Mara sabiħa naħseb hekk li tgħid. Sabiħa biss mhijiex. Mara intelliġenti aħna. Ikolli ngħid jiġu ġerti affarijiet illi ma tkunx tobsorhom meta tkun imsieta. ċeġi fi? Jo, għana t-mur l-ura, tot li t-fallu s-sib xittajn aktar minn meta t-kun t-lat. Deri, n-nisa jistannu, kważi kolla, ftit tkun hemm sorprizi. L-Italja mhux bħalhom, għandha hekk oħra liberta. Lanqas għandhom dik il-libertà kollha. Rajt ħafna nies illi sabuhom fl-ingwiet għax ħasbu li hawn il-libertà, għax ħasbu li t-fajla ma tinbiż veru din tkun lesta qal kollox. Wara kollox, men fajna men xarfej li tilbes l-iswed biex tuħi li jiserja. Ma skuza, li jdej ma jiet l-iswed? Na, imma fejn toqgħod inti, ma kontx ħadaqqat fajla u tkun tiġġerra magħha mingħand ma titlob jiel il-permess. Qed tifhem li lanqas hawnhekk m'għandik il-libertà kollha Marku. Qed nifhem. Rodolfo ma tgħidx li kaxkara miegħu u wedi. Naf, imma aħjar nitkellmu bid-dritt mill-ewwel. Jista' jkun li hawn ftit aktar libertà hawnhekk. Imma jisma' mis-serja da mhux. Jien nirrispettar kif tagħmilx. Qed nagħmel ħasib. Jiena m'għandix missiera. Jiena tzijuha u daqshekk. Mela x'ma ġibx ruk hekk ta' tzijuha. Le biċe, jekk qed jagħmel xi ħażin aħjar tagħmilu. X'inhu jagħmel? Marko isma' qabel ma ġie dak, dik qatt ma kienet tidum barra sa nofsi lejl. Jista' tibda tidħol min tħodolfu. Imma inti maċċidiet bejn spiċċatart? Ekku. Ma ngħidlu ruħi, intim spiċċatart! Jiġi jiena kull ma qiegħed ngħid biex ma jaħsibx li dik innorrija ukoll baga sa dawk il-ħinijiet. Rodolfo, minnhom il-quddiem tibda tidħol min. Jien nagħmel kif tgħiduli, imma jien ma jsirx ukoll ikkowek biex għandha kollha. Ara isma' li dawn inti għax imux għalija biss qed ngħid għalik ukoll. Aktar ma tkun barra, aktar tibdek ikolha lilek innifsek. Issa nagħmlu ta' sittaj il-kamra żgħira. Imma x'naħ, fejn huma id-dokument? Min hu jew? Minn fejn faċċa? Qed tifhem li ma. Imma dan ma jistax jiġri nar ukoll iva mhijiex. Imma m'għandux iġibej dwaj bidejh. Jekk ġew biex jaħdem jaħdem. Jekk ġew biex jiddeverti motivok jagħmel li jrid, jew joqgħod jiġġerra kien li jrid. Ma jiena kont naħseb li jintom it-tejġejtu hawnhekk biex taħħlu xi ħaġa iżjed għall-familja. Ma nafx li tajbieħi minn kollu wedi. Hekk kont qed naħseb Marku li. Oħseb so, aħna lek ġenni. Tajjeb, dak kull ma jittin kull naf. Li tisma Rodolfo? U li jisaqom li memme jesma l-mabda? U li għajib u kxabtit? Ejja, Jaffjalle! Zombirek, il-xellutija, il-fuq,
jekk ħadd timxi biha u ħadd tinqa' fl-istess ħin. Tajjeb? So, għadi issa. Ejja, għadi. Għadi aktar. Isa. Tajjeb. Fittexa, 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 jgħid, isa. Isa. Qed isir tagħmel barra. Aktar. Il-ħali issa ġejja ma ġejx. Il-ħali. Il-qasja. Ġajt mux taħ. Ġajt jem. Jes, dik bis. Issa bissejja, tedi, ħanti mux ħażin. Isti l-ewwel darba. Mux ħażin, dak għandi sir tajjeb ħafna. Nerġa' nagħmlu, Marko. Ketri, jiena se tiskoħra. Darba? Ma nerfax dak. Minn għam isfera. Ġe speċ, feċ dak. Ma naħsebax minn għam isfera dak. Taf xiamlu, għen biex jisirtu trabita ħija. Taf xiamlu, musta t-tendita. Jabdu l-imma.
jallur ħadma u jtunu. Ekk kisibtu għom il-trabitajja u t-iċċer minn diju. Aw, edi bezzan. Imma nux il-kiri, għorja ħasra. Malli jisib ċittadin Amerikan, jisib xnaħdew. Naraf t-flus, il-ġemma, u morru neċċa ċimkiri jgħol. Kiku muxa ċett nimżali għal-restawni għal-estess nittlaqetri. Għajdu, kiku kajna morru neċċa nittlaqetri. Xorta kanti zewġi. Irritajt, kiku ma stajni xnaħdu motivu. Katrin, din mistoqsija inti t-istoqsija jgħu. Irrit inkun naqbu xejziet. Li morru l-Italja? Le. Le, biex neġa morru l-Italja? Ma nizzew ċek xekri. Jina nħobbok, Ketrin, għalhekk irid niżewġek, imbagħad nansib ċittadin Amerikan, issib x'naħdem, u morru ngħix x'imkien ieħor ikolla familja. Ketrin, hekk għandek tgħidu lilleti, jekk fil-każ ngħidu lek stess. U għajdu wkoll, u din daħalak moħħok int ukoll. Li jien m'iniex itallaq u int m'intix il-gal xi favura l-biċċa migrant bħali. U kif tieni ma nirrabjax, Ketrin? Il-taset laħġor mara, malti, għallom li kollu, sempli xemmek biex jissir Amerikan. Il-taset li mandi xe elettriku l-Italja. Il-taset li mandi xe minjoli, xmajja, pitturi, kantanti. Aħna kollo xaħna Ketrin, kollo xaħna l-Italja. Xoħl bis mandi xe. Jina lekk jirti zi ċittadin Amerikan, bis jissib xnaħde, għalli bis ma xe jizziet. Marriċċe maġelek għandek. Ketrin. Dik jidda f'dali? Rrħu. Inti li ledi ma tifux. Ma tax kem kien ħajn miħaj u kem kien kobni. Jiddi sbirċin jek nus. Jina d-dien kon taqseb. Li meta nizzewġ, jiġi t-tiex. Marrħ kontent, jitħa. Mux kifirru. D-dien bin-nervi. Mirgeddu, d-dien jinki.
Vice? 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 Wasalt mini? Ecco. Godolfo che chiama l'eclipsoca? Le da blaus li contatna me lì. Vice alle che vorrei tisci sciaggia all'opera. Oh, shit. Shit. Yeah. Biex nuk eċenu, u biex nuk il-ila li l-menħatiru.
Min jafom, min jafom ma x'titqallem f'qabarek bħalissa. Edi. Issa x'nagħmlu għajt? Għajti x'ħanagħmel issa? Għajti issa tiżżewġu? Ejbek għajti. Għajti issa nagħmel, sa nagħmel. Ara Edi, din hija l-aħħar ħaġa li se ngħid. Jekk tiżismani smani jekk ma tgħidx affarijiet tiegħek. Ma moralment u legalment. Int m'għandek l-ebda dritt li żomma, dik issa għandha tagħha. Mela m'għandux qed tismani x'qed tgħidlek. Kont qed niseba' u se nagħtik tweġiba. Imma din id-darba mhux tal-għajlek, din id-darba se nwissik u se niftaħlek għajnejk. Qegħi, il-liġi tmur man-natura. Il-liġi hija kelma li tmur mal-verità. F'dan każ, meta jkun hemm liġi ħażina, meta x'ma jkunx xejn ma tmurx man-natura. Imma f'dan każ le, f'dan każ tmur man-natura. Edi, tħallix ix-xmara terek, tħallix ix-xmara tmur magħha, illa tipprovax iżomma. Dik issa għandha l-età tagħha, dik titiżewweġ. Xi ħadd trid iġi għaliha, Edi. Edi, isma' minni, ma jibqalekx ħabib wieħed fit-titwejja. Anke dawk li jaqblu miegħek, iwarbuk, anke dawk li jaħsbuha bħalek, jistmerruk. Dak li rittint
kif qed titkellem u kif qed tħares lilja. Din dan in-neputija tiegħek u jien responsabbli tagħha, fint? Allura, għalhekk għamiltu li għamiltu x'hemm? Dak li għamiltu qed hi. Dak li għamiltu quddiema u tafu xiex qed nitkellem jiena. Lanqas torqod ma tista'. Dak mhux normali. Smajtni x'aħt il-biċ. Jekk marriċ nispakel ma' oħra. Xi darba nitkellmu sew jiena il-biċ. M'hemmx x'ngħidu jien wilt. Dak li kellna ngħidu għed nieħ. Issa, issa nerġgħu nibdew. Isuq qatt ma ġara xejn. Jiena rrid ir-rispett biċ. U inti taf biex qed nitkellem jien. Qed tgħid issa. Xi jkolli ħabtit u x'ma jkolli x'ħabtit nagħmel miegħek mu affari ta' ħadd. Xitħawwad biex ġej issa. Lela hemm minix jinħawwad. Kemmil darba smajtek derger fuqek. Jiena x'nagħmel u ma nagħmilx mu affari ħadd. Fil tisew nagħmel li rrid u li doġobni. Doqgħod xtajti kollox sew, għax taf li qed ngħid issewwa. Mara għandha temmu li żewġa meta jien ngħidlek illi Rodolfo mhux normali. Tiġi x'tajti kelli normali? Inti kif taf? Għax naf! Kieku min issa noqgħod nifbinta fuq. Ma li rajtu dar dar. U ma nieħux kost noqgħod nisimha tajt li jiena m'għandix tiżewweġ, għamiltek biex għandim taj xogħol u naqgħad titħallaq ma' nies kieku ma rridtix tiżewweġ, ma kontx naħli flusi. Kultant. Dollok, taħsibni, illi jena x-ximġnu, xiuħed raqsu mux posta. Imma Ketrin tħobbu. Ketrin, għada tifla biċe, ma taħx li għamil. Jekk għada tifla, kollu ħtija tijak għeti għattijak mid-darba tina, għax ma konx għalli għadok proċint. Kollu s-sib. Għalli għadok proċint. Ma triċ. Satar twist. Natu kas najdi lajni. Natu kas imħalli għadu kħuċ. Set iż-żewġ il-ġimaddi. Xat? Set iż-żewġ il-ġimaddi. I għalli. Hedi. Iba jgħu. Isma minni. Im għar darba wahda bis. Mur kellima. Mur delika. Forsi jista tħossu kaħjar. Għaliex din l-laġġa kollha biċ. Ketrin qiegħda tibża hu. Qiegħda tibża li jaqbdu hu jkeċċuh. Hu jekk isir ċittadin Amerikan. Jekk tiżewġu jkun jista' jsir ċittadin Amerikan hu. Ibak, Edi, mur kellima. Mur, mur għamil Amerikana. Edi, jina naf, ih, ma triġ li tibqa' minn ċilla miegħek. Għajdila li set mura t-tiċ. Biex għalġek. Inna naf, naf, li daw gostu ta' mela ferħana jek t-mur t-kellima. Inna, kiku nishtiqna mill festin ċkejken u kol. Jaħasta, għanħallu għat-uħroċe minna. Isu firġa mil-mobbi. Minja, minja bċattara ma' bċa miskina. Xej, ibdow ila tajba. Xie tajt inti? Edi. Edi, jina naf. I, il-qalb ta' qalba. Għata tħobbok. Iba, għalix qed tibki issa. Iba, mela, mur. Titejjax. Mur għajdilha li qed jispjaċik. Ma nistax. Ma nistax inkellimha. Inti xi ħasra. Mur, mur għajdilha, mur ħudilha bidejha. Ħammu jagħmel passi. Bis, ħala ġejja. Bis, għajdilha, stennija taħla ferma. Ketrin. Sanna tgħidx fi. Le, le, stenna ftit. Ketrin ġiet tkellmek. Għajdlu Ketrin, ruħi, staqsi. Għajdlu mbagħad nagħmlu festa. Se nibqgħu hekk aħna, nobodu niġru xin. Se nisewu ċedi. Jek t-tiġi, t-tiġ se jkun s-sibt. Jena, dejjem għalġib tijak għamilt nittawma li din il-ħagġa t-os. Ina.
għadni kif kont għad inkellem li l-biċi. Ndissa għed taħdi. Naf, nammet li jena zammejtek xifti ġewwa l-żennet. Ma dak l-ewwel ġufni li qatt iltqajt miegħu. Intissa qed taħdem. Forsi tiltaqa' ma xi ħadd ilhom u jogħġbok aktar. Għadkom tfal it-tnejn li jintkom dil-għaġra kollha għalfejn. Forsi meta tikber ftit ieħor xahar tnejn oħra, tbiddel fehmek. Tibda taħseb għax-xogħol oħra. Għadek ma tax kemm jitbidlu malajk dawn l-affarijiet. Le sena kollox fest. Katrin, stenna ftit, ftit? Issa ddeċidejt. Ma kif stajt tiddeċidi dawn l-ewwel ġudi li qatt biex miegħu? Kif stajt tiddeċidi? Issa ddeċidejt. U ma rrid nibqa' tiżjed. Issa, Katrin, nagħtu każ li jaqrib. Alex se jsir. Wara ftit jsir ċittadin Amerikan. Jiddispjaċini hedi, m'iniex sempre tilfent. Nista' nitella xi fest li aħna jilhom? Iva da żgur ruħi. Però tħalli x tinsali tajni omla. Ċabel oħra. Waslu tnejn oħra. Xiġi. Mill-Italja jiġu minn tal-Impari, tal-laħħa, minn Bari. Waslu l-bira, ma kontx naf jiena qabel ma waslu ma telgħu Marko u Rodolfo. Xejn għandhom ma min jgħidu kelma u. X'aħ, okej. Intom il-ġienen tpoġġuhom hemm fuq mattin oħra bil-passaport. Taqseb. X'iġifieri b'dak sejk fejn tafu li mhux qed ifittxuhom. Jiġu għalihom u jsibu l-Marko u Lino Godolf. Waħroġhom il-barra min. Issa jilhom għaw tażmin kollu. Kif tafu li l-Impari m'għandux qegħdin? Kif tafu li hemm ħadd li jrid jdeħħ qatta sikkina f'daru? Oħroġuhom il-barra issa stess. Is-sena mill-bihom jien. Isman, jittriq mimlija kumam għal-kulta. Jew ma tissaportix li qatkantuni rabbot minnu. Oħroġhom il-barra issa! Forsi għadha. Mhux għadha, issa! Katrin, ta' m'għandix ma nies li ma tafux. Jiġu għalihom u l-Impari jwaħħal fina. Roqgħod bikrihom imbagħad. Għadek ma tafx il-kwalità ta' nies huma dawn. Ma jiena kif se nsibhom fost il-lejla stess. Ieqaf ħaqqa miegħi, toqgħodx taħseb illi jiena dejjem irridlek id-deni, x'qiegħed itilkin. Jiena qattatek biex nagħmel xi ħaġa li kien ta' dan għalli, qattatek xi ħaġa għalija jien. Inti taħseb li jiena m'għandux jew. Qatt qattek biex nagħmel xejn li huwa ta' ħsara għalik, issa dak kif qed tkellmu, jista' jkun l-għadu tiegħek. Tara migrazzjoni fuq! Tajtum il-bdierek minn sotti, siċċur sammejtum mi għajdax tuk il-ħuti.
Ara bici,
Ili n-argumentam jak il-ġurnata kull. Nerġan tenni l-ebdak li għatlek, jek parka ma jġiġa unnek u jitlok niskuza, ħat ma sa jokroċ minna u biex mumti il-knisja li. Issa, jek li tmur mub, imma terġax il-lu, l-ura. Jien jow miħaj, jew maħu, għazel il-dak fuqux. Int minx jgħak il-taħseb li jizzat. Int ma għandex jgħak il-taħħalek, ma għandek trittir il-ħat, fiċ, il-ħat jgħak il-tumaj. Tiġi għamil. Marti biex njiet matom. U wissa li nsultiw u koll.
Jem saħi, bismi daqs tegħu kont biċċa tal-art. Ir-riġġiel ma' ħin. Rod! U hemm marruk ngħid fil-kiritiġ. Bada sekk issa. Ħallhom hekk! Marko jaf x'inhu dajjet u x'inhu l-ħażin. Għajdilhom li jien tkiddib. Respect.